nistħajlek qiegħda jew qiegħed bil-qiegħda kif qiegħed jien bħalissa. Però kull ma ħanitolbok illi ħadd qum mal-20 minuta kollox minn hemm, ix-xejn ma tibqax tħoss dak l-uġieħ li forsi għandek fil-patata u f'darek, ħaniċċaqalqu naqra, ħalli ttejjeb saħtek, tidher aħjar u tħossok aħjar. Omna, tlaqna. Mela, ħanduru mal-istess, siġġu li kont bil-qiegħda fuq u għalissa, affarijiet sempliċi ħafna ħanibdew bihom, illi ħanserħu jdejna ma' siġġu u ħanitraw daqsxejn fuq ponot subajna u nerġgħu ninżlu. Ponot subajna u nerġgħu ninżlu. Ħandilkom l-affarijiet tas-soltu, dejjem ħu parir tat-tabib jew fiżjoterapista tiegħek qabel tagħmel kwalunkwe eżerċizzju. Jekk taf li xi moviment milli qed nagħmlu llum ħajuġak, bl-Ingliż jgħidu no pain no gain, però dik hija ħrafa. Jekk qed tħoss l-uġieħ, importanti ħafna li tieqaf. Jekk tħoss li qed tagħmel l-effort, sforz, dik storja oħra. Tajjeb, ħanitilgħu u ħaninżlu bil-mod. Tajjeb fejn ħallu siġġu hemm għalissa u ħaniftħu u ħanagħlqu jdejna. Niftħu u nagħlqu. Nifsil ġewwa u nifsil barra kull darba. Hekk dejna nħadmu naqra l-ispalel sidirna u anka darna. Tajjeb tassew, ħanpoġġu jdejna fuq ġembejna u ħammorru l-ewwel fuq il-lemin, bonqna nerġgħu fin-nofs fuq ix-xelluk u nerġgħu fin-nofs, nħarsu l-fuq. Dritt, nħarsu l-isfel u nerġgħu dritt. Di darba ħanpinġu ċirku, bonqna bil-mod. Min minnkom speċjalment ikun għamel xi ġurnata jew ħajamel xi ġurnata fuq il-laptop u fuq il-mobile. Daw il-movimenti tapprezzawhom ħafna iktar. Amorru kontrarju. U ġejna dritti bil-mod. Ħanċaqalqu jdejna b'tali mod illi ħanpinġu ċirki kbar bihom. Ċriki, skużawni. Ħanamlu 10 ċriki l-qudiem. U mbagħad ħanamlu 10 ċriki lura. Kif qed tinduna jiena mhux qed nott, sempliċiment ħanagħmel l-aħjar użu minn dan il-ħin biex intikom kemm jista' jkun idejat ta' x'tistgħu tagħmlu kull ħin tal-ġurnata, speċjalment meta jkollkom aktar ħin mis-soltu. Tifhmunix ħażin, l-eżerċizzju dejjem huwa wieħed mill-prijoritajiet għalfejn. Għax apparti li ħadd tidher aħjar, inti ħadd tħossok aħjar u ħadd tejjeb il-ġlida tiegħek kontra kwalunkwe marda. Ir-riskju tal-mard dejjem ħajonqos. Naqblu? Mela l-exercise huwa priorità. Ħanagħmlu moviment sempliċi bidejna, ħanamlu il-fuq u l-isfel bil-kontra. Il-fuq u l-isfel. Mela x'jiena nagħmel? Qed inżomm il-minkep imwaħħal miegħi u qed inċaqlaq biss mill-minkep sal-puls. U idealment anka biex nibdew niċċaqal u anka naqra minn saqajna induru daqsxejn dan il-mod. Perfett. Għandew ċaqlu daqsxejn minn saqajna. Tajjeb tassew. Għanam dan il-moviment. Idejjem minn fejn qegħdin ħantellaħħom il-fuq, inniżilha u ntella l-oħra. Il-fuq u l-isfel. Ma li taqbdu r-ritmu ħanżidu ħarira l-pass. Tajjeb fejn. Ħanibdew nollu bil-mod li rkoppa il-fuq. Tajjeb mela pass żgħir il-fuq u naħa l-oħra għalissa. Għadna kollox bil-mod. Xej ta' barra minna u minn minnkom laqqas ma jista' jolli jasaw tinkwitaw xej. Dan mhux qed nagħmlu xi sport komplikat. Li qed nagħmlu huwa biex nerħu daqsxejn speċjalment l-uġieħ li jista' jkollna u nibdew niċċaqalqu naqra l saħħitna. Alright, minn minnkom jista' jolli aktar il fuq, nistgħu immorru l fuq kemm nistgħu. Tajjeb ferm. Mela ħarġgħu nużaw il-ħabib tagħna s-siġġu u di darba li ħanamlu kemm nżommu l-bilanċ, ħammorru l-fuq u ħammorru lura. Il-qudiem u l-fuq, lura u l-fuq. Nifsil ġewwa nifsil barra. Kif qedtilkom, idealment bej 10 u 15 fuq kull sit. Ħammorru naħa l-oħra. Preċis. Mela, ħanamlu daqsxejn ta' referenza. Tajjeb, mela li ħanamlu huwa pass kbir il-qoddim u bl-irkoppa ħaninżlu. Sissa qed nurilkom daqsxejn minn qoddim, grazzi l-kamera mela qed turilna wkoll mill-ġenb, ħanidritta naqra iktar.
u ninżel bil-mod. Mela l-irkoppa ta' wara mhijiex tmiss mal-art, l-irkoppa ta' qudiem bejtu ieħor qiegħda angolu ta' madwar 90 degrees. Tajjeb, u nistgħu naturalment l-istess ħaġa fuq in-naħa l-oħra għal bejn 10 u 15-il darba. Ħanurilkom il-ġenb. Mela jiena ħanieħu pass il-qudiem. Iktar ma jkun kbir, aktar aħjar, però ara l-limitazzjoni tiegħek. U ħaninżel f'din il-pożizzjoni. Qed inħaddem kemm il-koxox fejn qed immissilkom hawn, il-koxxa li qed nuża wkoll, ta' quddiem għandna nħossu dik l-istreċjatura. Tajjeb fejn. Issa li ħanagħmlu ħanippuppaw il-patata lura u ħaninżlu bil-mod sa fejn jitina. U nerġa' nitilgħu dritti. Ħaninżlu, ħantilgħu dritti. Spallina dejjem lura u ċ-ċess dejjem il-barra.